Il-ħadd it-tajjeb. Illum 4 ta' Mejju nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella ta' San Pietru li tinsab ma' ġenb il-Kunvent ta' San Pietru tas-Sorijiet Dominikani f'Ħallija. Dan hu l-ewwel kunvent li nfetaħ f'Malta mis-Sorijiet Dominikani fl-1916. Illum tgħix fih kongregazzjoni żgħira ta' Sorijiet li tgħin fil-komunità ta' Ħallija. F'din il-kappella li nbniet fis-seklu 18 issir quddiesa għall pubbliku kull nhar ta' tlieta filgħodu, is-sibt wara nofsinhar, kif ukoll laqgħa tal-Kariżmatiċi nhar Terba'. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nsellem l-għonet l-Sorijiet Dominikani li laqgħuna hawnhekk illum din il-kappella maquda mad-dar tagħhom għaw Ħallija kienet l-ewwel dar tagħhom f'Malta. U nirringrazzjahom ta' din il-laqgħa sabiħa hawnhekk lilkom ilkoll miġburin din il-kappella kif ukoll dawk li jsegwuna mit-televiżjoni u midja soċjali. Qegħdin hawnhekk fil-kappella iddedikata lil San Pietru. Hawnhekk hawn fuq tistgħu taraw dan il-kwadru ta' Ġesu qed jagħti l-infietaħ iċċwievet lil San Pietru. U qed jgħidlu inti Pietru lilek nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-sema. U fil-fatt qegħdin hawnhekk il għaliex ftit ġranet oħra nhar l-Erbgħa jibda il-konklavi laqgħa tal-kardinali flimkien li għandhom jażlu il-Papa l-ġdid, is-suċċessur ta' San Pietru. Min se jkun il-Papa l-ġdid? L-aħħar ġranet kuħadd isemmi xi ħadd u jgħid fuqu, però fl-aħħar mill-aħħar it-talba li nagħmlu u għalhekk qed nitolbu f'din il-quddiesa hija li l-kardinali jażlu lil dak li jkun skont il-qalb ta' Alla, il dak li jrid il-mulej. Din hija t-talba li se nagħmlu f'din il-quddiesa llum. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti t-triq li twassalna inti l-missier mulej ħnejna. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnejna. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħnejna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina.
انت اللي تنحي ذنوبات الدنيا القى طلبتانا، انت اللي قاعد فوق اليمين المسير حنا لينا، علش انت وحدك قديس، انت وحدك مولاي، انت وحدك إلهي جيسو كريستو مع الإسبيرتو سانتو في الجلوريا المسير الله. امين. نطلبه. و Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żożija mġedda ta' ruħu biex kif inti sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju u l-qassis il-kbir qalilhom: aħna għednilkom fuq li għednilkom biex ma talmux fuq dan l-isem u waraw issa mlejtu l-Ġerusalem bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna il-ħtija ta' dem dan il-bniedem. Iżda Petru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla mill-bnedmin. Alla ta' missirijietna qajjem lil Ġesu li intom tiltuh billi dendiltuh ma' wawda. Alla qollih bil-leminija tiegħu u għamlu kapu Salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu li Alla ta' lil dawk li jobduh. Lill-Apostli wara li tawhom is-swat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu, imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana talli ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Nollik mulej għax rfajtni. Mulej għax rfajtni u ma ferraħx l-dewwa tiegħi bija. Mulej tellajt li mill-mewt il-ruħi, ħlistni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Nollik mulej għax rfajtni. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda qomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-ajjat ta' ferħ. Nollik mulej għax rfajtni. Ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej l-għajnuna tiegħi, int bdilt fi sfin l-għali tiegħi, mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax rfajtni. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni ħarist u minn madwar it-tron u l-ħlejjaq ħajjin u x-xjuħ smajt il-leħen ta' ħafna anġli li l-att tagħhom kien 10 ta' eluf u eluf ta' eluf jgħidu b'leħen qawwi. Jistħoqlu l-ħaruf li kien maqtul li jirċievi il-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u l-ġieħ u l-glorja tifħil. U fis-sema fuq l-art, taħt l-art u fil-baħar u l-ħlejja kollha li fihom smajthom jgħidu lil dak li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf jingħata t-tifħir u l-ġieħ u l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. L-erba' ħlejjaq ħajjin bdew iwieġbu Amen fil-waqt li x-xjuħ inxteħtu jagħtu qima.
Il-kelma tal-mulej. Kristu qam mill-imwiet u li ħalaq id-dinja u fil-ħnina tiegħu salva lill-bnedmin kollha. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-Baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk: Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu it-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u Zebedew tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. Xmun Pietru qalilhom: Sejjer nistat. Qalulu: ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Fil-għoddu mas-seb Ġesu kien qiegħed ix-xatt imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom: għandkom x'tieklu ħbieb? Le, weġbuh. Qalilhom: wadbu x-xibka naħta l-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma ferħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kienu ħobb Ġesu qal lil Pietru: il-mulej dan. Għalhekk Xmun Pietru kif sema li kien il-mulej, xeħed fuq u libsa ta' fuq għax kien għoddu għeri u ntefa' l-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss, resqu bid-dajsa jkaxkru warajhom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu: nulu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm battu. Xmun Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu: ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxipli ma sogra jistaqsih: int min int? Għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġat tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Wara li kielu xi ħaġa Ġesu qal lil Xmun Pietru: Xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu: iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu: ira l-ħrif tiegħi. Saqsiha t-tieni darba: Xmun bin Ġwanni, tħobbni int? Wieġbu: iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu: ira n-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih: Xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassaf sa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba: tħobbni? U qallu: mulej, inti taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu: ira n-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ int tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien se jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu sokta jgħidlu: ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Marru rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn.
L-Evanġelju skont San Ġwan illum jippreżentana din ix-xena ta' dawn id-dixxipli ta' Ġesu illi wara l-mewt u l-qawmien tiegħu kienu għadhom konfużi, ma jafux ishom x'jaqbdu jagħmlu. U reġgħu lura għal ħajja normali tagħhom, ħafna minnhom kienu sajjieda. U għalhekk meta Pietru qal li sejjer jistat, dawn iddeċidew illi jmorru miegħu. Imma l-Evanġelju jgħidilna li marru rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Ħarħarsu ftit, nixtieq jien lejn 3 mumenti ta' din is-silta li għandna kif smajna. U naraw il-messaġġ sabiħ illi jagħtina hawnhekk l-Evanġelju għal ħajjitna. L-ewwel nett naraw il-dawn id-dixxipli li għamlu li setgħu, u ħafna minnhom kienu esperti fis-sajt, li l-sieħ ma qabdu xejn. Imbagħad ikun hemm Ġesu li għall-bidu ma rfuħx u jgħidilhom wadbu x-xibka naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. U dawn minkejja li Ġesu ma kienx sajjied u ma kienu, imma għall-kelma tiegħu għamlu kif qalilhom hu. U jgħidilna l-Evanġelju mhux biss qabdu l-ħut kif kienu xtaqu li għamlu meta ħarġu hemmhekk bid-dajsa, imma tant qabdu ħut illi xibka ntliet u kellhom ikaxkruha għax-xatt. X'naraw f'dan l-ewwel kwadru ta' din is-silta? Kemm tagħmel differenza il-preżenza ta' Ġesu ħaj f'ħajjitna. Hawnhekk id-dixxipli setgħu jifhmu id-differenza li għamlet. Qabel kienu qegħdin jagħmlu l-isforzi tagħhom ma kellhomx riżultat. Imma x'semgħu il-kelma ta' Ġesu kellhom mhux biss riżultat tajjeb imma l-aqwa riżultat. Għax semgħu il-kelma ta' Ġesu u għamlu kif qalilhom hu. U din narawha kontinwament fl-Evanġelju, differenza li tagħmel il-preżenza ta' Ġesu u li nisimgħu il-kelma tiegħu. L-ewwel messaġġ importanti għal ħajjitna huwa dan li aħna ikonna qalbna miftuħa għall-kelma ta' Ġesu. U li kif narfu li qed jgħidilna xi ħaġa nagħmluha. Kultant ma jitlobx affarijiet kbar bħalma hawnhekk qalilhom jibdlu d-direzzjoni. Iwadbu x-xibka naħa tal-lemin. Kienet xi ħaġa ta' barra minn hawn, imma kienet tiswa li semgħu il-kelma ta' Ġesu. U l-istess f'ħajjitna. Tiswa ħafna meta aħna nieħdu bis-serjetà l-kelma ta' Ġesu u nagħmluha. Ndunaw li din dejjem tħalli il-frott u frott b'abbundanza. Il-ġid li tagħmel għalina u għall-oħrajn ikun ġid kbir. Ħarħarsu lejn mument ieħor ta' din is-silta. Meta dawn qabdu l-ħut u qegħdin issa resqin lejn ix-xatt u x'innutaw? Iħarsu lejn dal-bniedem lejn Ġesu u jinnutaw illi hemmhekk Ġesu diġà għandu xi ħut qiegħed hemmhekk fejn nar qed jipprepara jgħidilhom ejjew kulu. Imma diġà prepara xi ħaġa hemmhekk Ġesu għandu kemm il-ħut u kemm ukoll xi ftit ħobs fuq xi faħam jaqbad u jgħidilhom issa ġibu ftit il-ħut li qbadtu, xi ħut minnhom. Ħa niklu flimkien. X'innutaw hawnhekk? Ġesu kellu stess il-ħut u xi ftit ħobs. Imma ried li dawn id-dixxipli tiegħu
jagħmlu ħilithom fid-direzzjoni li jedilhom hu. U jaqqat flimkien mbagħad dak li preparaw ma dak li qabdu huma. Il għaliex din kienet l-esperjenza tad-disċipli ta' Ġesu li hu diġà jieħu l-inizjattiva u jipprepara xi ħaġa imma jrid l-isforz tagħhom u jaqqat flimkien dak li jippreparaw huma l-isforz tagħhom mal-ħidma tagħhom. U l-istess f'ħajjitna. Ġesu irid li aħna nagħmlu l-ħidma tagħna u l-isforz tagħna fid-direzzjoni li jedilna hu. Imbagħad nindunaw li hu diġà ħejja affarijiet sbieħ għalina u jaqqat flimkien dak li ħejja għalina hu mal-ħidma u l-isforz tagħna u flimkien jagħmel minnhom xi ħaġa tassew sabiħa. Hawnhekk seta' qalilhom Ġesu dawn id-disċipli isma' intom ma qbadtu xejn. Ejjew issa ħan nipprovdi jien. La ma għamiltom lejl ma qbadtu xejn. Mhux hekk għamel. Qalilhom biex jagħmlu l-isforz f'direzzjoni oħra. U jaqqat il-ħidma tagħhom mbagħad ma dak li preparaw. Hekk jagħmel Ġesu fil-ħajja tagħna. U l-aħħar mument ta' dan l-Evanġelju hemm dak id-dialogu sabiħ ħafna bejn Ġesu u Pietru. U staqsih ħadd tliet darbiet. Tħobbni int aktar minn dawn. Nafu li Pietru li Ġesu kien ċaħdu għand tliet darbiet. Imma hawnhekk Ġesu ma joqgħodx ifakru x'għamilt li tiftakar li inti ċħadtni ma joqgħodx jgħidlu dan affarijiet. Imma jagħtih biss l-opportunità li jfieq u jinħeles mid-dnub tiegħu bi-tliet dikjarazzjonijiet ta' mħabba. Inti taf li nħobbok. U hemmhekk Ġesu jerġa' jafdalu l-missjoni, jurih il-fiduċja minkejja dik l-esperjenza kera tal-passjoni, jagħtih il-fiduċja mill-ġdid, jgħidlu ira in-naġġ tiegħi, ira l-ħrif tiegħi. Għamilha dan, dil-missjoni għamilha ispirat immexxi mill-imħabba. U jfakru Ġesu xi ħaġa tant importanti, jgħidlu ira l-ħrif tiegħi, in-naġġ tiegħi. Ma jsirux tiegħek għax issa qed taħdem din il-missjoni, jibqgħu tiegħi ta' Ġesu. Kemm sabiħ dan, speċjalment aħna qegħdin 3 ijiem qabel jibda l-konklavi meta il-Papa l-ġdid irid ikun tassew suċċessur ta' Pietru f'dan. Immexxi mill-imħabba lest illi jagħti ħajtu tassew b'din il-missjoni li jira n-naġġ u l-ħrif ta' Ġesu. Ma jotta lina wkoll dan kull wieħed waħda minna li Ġesu lilna jrid li dejjem inkunu motivati mill-imħabba lejh u nuru l-imħabba lejh billi inservu lill-oħrajn. U tkun din li tmexxina l-imħabba lejh waħedha timbuttana tmexxina biex aħna naqdu lill-oħrajn dan l-ispirtu li semma Ġesu. Ejjew nitolbu llum il-mulej jagħtina tassew dan din l-imħabba kbira jgħinna biex niftakru l-preżenza tiegħu magħna tagħmel differenza kollha f'ħajjitna, naqdu l-isforzi tagħna mal dak li jippreparaw għal ħajja tagħna u nitolbuh li dejjem ikunu mmexxijin minn din l-imħabba lejh li tgħinna biex naqdu lill-oħrajn bl-imħabba kif urina dehmu. Sa flimkien nagħmlu l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru.
imnisser mux mamul natura waħda mal-missier u bieħsal kollox. Nizel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mitu difnuħ u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet u nistenna l-qamwa minn imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Inresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Mulej nitolbuk għal kardinali kollha li ftit ġranet oħra se jiltaqgħu fi konklavi biex jażlu papa ġdid, nitolbuk mulej tagħtihom l-erf, spiritu ta' disċerniment u tgħinhom biex l-għażla tagħhom tkun skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. U nitolbu wkoll għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Nitolbu hawnhekk għall kongregazzjoni tas-Sorijiet Dominikani biex imulej jkompli jgħinhom fil-missjoni sabiħa li għandhom u wkoll biex ikollhom vokazzjonijiet għal ħajja reliġjuża. Nitolbu. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u li dejjem inżommu f'qalbna l-kmandament ta' Alla la toqtolx. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied għal dawk kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, niftakru f'dawk speċjalment li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem mulej jilqahom fi ħdan jekk il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għat-talb qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lejna ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna.
المولي معكم. نرفع قلوبنا لفوق. نسوحاي للمولي alla tana. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-semma mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis li Alla tal-eżerċiti. Ismu l-art. Il-glorja tiegħek. Osanna glorja tas-Spiritu. Milek ġej f'isem il-Mulej. Osanna. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh jibgħati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk samma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-min kollha, daħħalhom quddiemek fid-daw tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo Malla Marija ma' San Giusepp, ma' San Pietru, ma' l-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fid tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla titneħħi dnubiet. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Mulej Ġesu inti wetna jina ma'kom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Nħossu l-preżenza tiegħek ta' serħan il-moħħ u ċerti li inti tibqa' dejjem fit-tmun tad-dajsa tal-Knisja u tmexxiha bit-soda anke qalb il-maltem tal-istorja. Dan il-mument ta' stennija l-interċessjoni ta' Umna Marija nitolbuk tibgħat l-Ispirtu tiegħek fuq ħudna l-kardinali fil-konklavi għamel li huma jifhmu il-pjan tiegħek biex ikonna s-suċċessur ta' San Pietru raj tal-Knisja skont qalbek. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem għatiħu wkoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebba bin-nuqqasa ta' ħsier bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella ta' San Pietru li tinsab biswit il-Kunvent ta' San Pietru tas-Sorijiet Dominikani f'Ħallija. Inħeġġukom biex nhar is-Sibt 10 ta' Mejju tinaqdu magħna l-ġublew tal-vokazzjonijiet fis-Seminarju tal-Arċisqof tal-Virtu ir-Rabat fis-6:30 ta' filgħaxija fejn se jkun hemm mumenti ta' riflessjoni, rakkonti ta' esperjenzi vokazzjonali, mument ta' u l-barka sakramentali mill-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi. Mulej, żomm idejk fuq dawk il-persuni li jinsabu inċerti mill-ħajja li qed toffrilhom int. Igwidhom għal mogħdija li twassalhom għandek ħalli jkunu strument tax-xhieda taż-żbuħija tiegħek. Aktar tarif żur is-sit jublew.mt. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd tajjeb.